Nsemmilkom eżis ħbib tagħna la oħra ta' dialogu minn fuq dan is-sit PM News, il-Facebook page. Grazzi lil dan is-sit li qed jilqana. La oħra ta' dialogu organizzata mill-Moviment Solidarjetà, Ħajja, Familja, Libertà. Jiena qegħdu nvassallu f'isem il-Moviment Solidarjetà flimkien mal-ħabib tiegħi Karmenu Borġ. U sa niltaqgħu magħkom. U llum irdu nagħmlu ġustizzja mal-vittmi li sfaw maqtula fis-7 ta' Ġunju 1919. Il-bieraħ pajjiżna bħala poplu kellna ġurnata btala pubblika illa għaliex kienet it-tifkira tas-7 Ġunju. Fakkarna l-qtil ta' 4 minn ħutna il-Maltin li huwa fatt storiku. Ħarġu jipprotestaw, kellna l-poplu bil-ġuħ, kellna l-poplu li qed isofri taħt lejt il-ħakma tal-Barrani, dak iż-żmien il-ħakma tal-Imperu Ingliż 1919, u minkejja l-ħakma barranija, l-influenza barranija, minkejja il-forza tal-armi fidejn is-soldati Ingliżi, il-folla ta' ħutna l-Maltin iltaqat, inġabret fit-toroq tal-Belt Valletta u protestat. Protestat b'mod li anqlet biża' f'xi soldati li bil-biża' fetħu n-nar u qatlu lil dawn ħutna il-Maltin. U jiena tridu nagħmlu ġustizzja ma' dawn ħutna l-Maltin, illa għaliex jiena mortu għamilt video anke fuq il-Facebook page tiegħi ħdejn il-mafkar tas-7 Ġunju fi Pjazza San George il-Belt. Illa għaliex iberrin f'moħħi u nibda ngħid imma dawn ħutna li tilfu ħajjithom. U l-bniedem m'għandu xejn eżis iktar mill-ħajja tiegħu, u meta ma jibżax li jitlef ħajtu, il-bniedem ikun wasal biex ikun tal iktar ħaġa prezzjuża li għandu, ħajtu. Imma dawn in-nies li tilfu ħajjithom illum għalina l-ġenerazzjoni tal-lum, għat-tfal, għaż-żgħażagħ, għall-adulti, għalina bħala poplu. Il-mewt ta' dawn l-4 persuni, ta' dawn l-4 rġiel, għada relevanti, għada tfisser xi ħaġa, għada tiswa xi ħaġa. Il-bieraħ fakkarna mhux il-qaddis issa, mhux festa reliġjuża, ma aħna bħala poplu fil-mixja tagħna, fil-mixja tal-binja tagħna bħala poplu. Il-mewt ta' dawn hija xi ħaġa bħal meta stajna tlifna logħba futbol jew irbaħna logħba futbol. Niftakru ninsew, nerġa' nagħmel il-mistoqsija. Il-mewt ta' dawn ħutna l-Maltin fil-mixja sabiex illum aħna poplu indipendenti, ħieles, membru tal-Unjoni Ewropea. Kbirna l-dak li aħna llum. Issa jekk kbirniex jew qegħdin niċkienu bħala poplu wieħed jaraf. Imma x'relevanza? Hija ħasra li mietu jew hija xi ħaġa li niftakru fihom dawn in-nies? U meta wieħed jikkonsidra li b'kuraġġ ħarġu jipprotestaw. B'kuraġġ ħarġu jipprotestaw kontra mhux biss il-ħakma, imma l-influenza tal-Barrani fostna bħala poplu Malti. Il-fatt li protestaw u ma bażawx mir-riskju, mhux li ħajaqalaw transfer, mhux li sa jitilfu impjieg, mhux li sa jittellaw il-qorti fuq hate speech, ma beżawx li jitilfu ħajjithom. Għax kienu jafu li l-unika arma li għandu l-Barrani, is-soldat, hija l-azzarejn. U l-azzarejn jekk ta' faslu l-grillu jispara.
U jispara jfisser joqtlok jista. U ma beżawx mill-arma tas-soldat barrani. Ma beżawx jiffrontaw lil min kien qed jaħkimhom, lil min kien qed jikkawżalhom il-ġuħ. U llum il-ġuħ x'inhu? Illum il-ħakma tal-barrani x'inhi? U fuq dan sa nitkellmu. Ejja ħanna il-kelma lil Karmenu u naraw mill-istorja, imbagħad mill-istorja u l-fatt storiku immorru għar-relevanza ta' dak li kien storiku l-bieraħ u dak li huwa fatwali llum. U nippruvaw b'din il-laqgħa ta' dialogu ta' bejnietna nagħmlu ġustizzja ma' dawn l-erba' irġiel li tilfu ħajjithom biex aħna llum ngħidu aħna poplu ħieles. Karmen. Tajjeb, ħanibdew niċċaraw punt. Ma kienux bis-serba li mietu, ma kien hemm tnej oħra li mietu Wara. xi ġimgħat wara, kif ukoll kien hemm soldat Ingliż li nqatel li ġie maqtul mill-folla rabjata dak il-ħin. Ġi kellek ammont, apparti kellek ammont tal-nies li weġġew u ftit li xejn nafu eżatt fuqhom. Kellek ammont li spiċċaw arrestati u anke ħadu snin ta' ħabs. Ġifieri il-7 Ġunju kien mument ta' tensjoni kbira. Ħanira kif minn fejn oriġina s-7 Ġunju għaliex huwa importanti. U anke naraw anki impulsi barranin, fis-sens li s-7 Ġunju ma ġiex fil-qamar, ġifieri dak li qed jiġri Malta qed jiġri barra minn Malta fl-istess waqt. U dinha xi ħaġa li forsi Malti ma tantx jafuha. Is-7 Ġunju għalkemm beda fis-7 ta' Ġunju jibda fi frar. Jibda fi frar, lejla ħata frar, meta għall-ewwel darba saret it-talba biex ikun hemm assembleja nazzjonali li fiha jkunu rappreżentanti tal-poplu jitolbu aktar gvern, aktar poter min-naħa tan-nies tal-pajjiż. Irridu nifhmu li dak iż-żmien il-poplu Malti kien rappreżentat biss f'kunsill tal-gvern li fih il-maġġoranza kienu kellek xi 7 jekk misser żball l-erba' kienu x'Ingliżi ġifieri u 3 Maltin. Barra minn hekk l-iktar rappreżentant li kien popolari dak iż-żmien Enrico Mizzi kien tneħħa fl-ewwel gwardinja bl-iskuża li kien qed jispija jew jissimpatizza mat-Taljani, issa t-Taljani kienu alleati mal-Ingliżi fl-ewwel gwardinja, ġifieri ma kienux kontra l-Ingliżi. U postu ħadulu ċertu ċikkwat soppardi li fl-istorja tas-7 Ġunju ħafna minn dawk li kienu ħadu sehem fija kienu rabjati għalih. Mela l-ewwel sommossa kienet f'Frar, kellek nies daħlu l-belt u kien hemm xi inċidenti u rabja kien hemm żewġ raġunijiet, anzi 3 jew iktar. L-ewwel ħaġa kellek żewġ kurrenti ta' ħsieb. Kellek il-kurrent nazzjonalistiku li ried li jkollok gvern rappreżentattiv għall poplu Malti, kien kurrent influenzat minn dak li qed jiġri fl-Italja, mbagħad iktar nitkellmu iktar il quddiem. Kellek u kienu wkoll xtaqu li waqfu l-influenza tal-Ingliżi ġewwa l-ħajja soċjali Maltija. Mbagħad kellek l-influenza, kellek il-kurrenti l-aktar fost il-ħaddiema speċjalment fit-tarzna, diffiċli tgħid ħafna jaħsbu jgħidu l-influenza ta' Manuel Dimek. Kien hemm nies minn ta' Manuel Dimek, għalkemm Dimek kien eżilja f'dan iż-żmien, illi kienu jinfluenzaw, pereżempju kien hemm ġurnalist bħalissa nsejt ismuha kien kiteb ħafna qabel u dak kien ġes kien kien waħed minn nies ta' Manuel Dimek. Kellek ħafna influenza fost il-ħaddiema, kellek raġuni interessanti ħafna. Il-ħaddiem Malti kien jaħdem ħafna sigħat fit-tul. U miegħu kien hemm min ħaddiem Angliżi li kienu jaħdmu daqsu forsi inqas minnu jaqgħu paga aktar minnu. U din waslet għal ċertu rabja fil-ħaddiem Maltin. Però dawn l-istess Ingliżi għalkemm saċetu kienu raġuni ta' inġustizzja, kienu l-Maltin jalmuhom fuq kif jorganizzaw ruhom. Il-moviment trade unionistiku Ingliż huwa moviment antik, forsi wieħed mill-eqdem jekk mhux l-eqdem trade unionizmu kien ilu iktar minn 100 sena u jevolvi. U allura dawn kienu daħlu fost il-ħaddiem Malti l-idea li l-ħaddiem jista' jorganizza ruħu. Ġifieri f'din l-istorja l-Ingliżi mhumiex il-ħżiena biss, għandek ħafna kuluri fiha din l-istorja. L-iktar ħaġa kienet twaġġa wkoll il-Maltin, speċjalment in-nies ta' ċertu klassijiet forsi ma kinux jaqlawha sewwa ngħidu hekk, kien l-għoli tal-qamħ u tal-ħobs. Minħabba l-gwerra kien ġi ogħla l-qamħ
ċertu sussidi kienu nqataw kif ukoll in-negozjanti kienet ikollhom jimpurtaw kienu ikollhom iżommu prezzijiet għalin. Xi wħud minn dawk il-negozjanti li ġew akkużati li żommu l-prezzijiet għalin huwa stess kienu talbu l-Gvern Ingliż biex ibaxxu l-prezz, imma l-Gvern Ingliż ma rridx. Ġifieri l-istess anke dawk il-ħżien ħaġa kien naf daw kienet policy kien burokrazija li imponit fuq daw il-negozjanti Maltin. F'Malta kellek kurrent ngħidu l-Anglofilu, nies li kienu favur l-Ingliż, speċjalment nies li kienu jgħixu mal-Ingliżi f'ċertu negozji. U sallum il-ġurnata li kisma dixxenda tagħhom jitkellmu kontra daw l-livellijiet. Però naħseb qatt ma kien hawn moviment minn żmien il-livell kontra l-Franċiżi l-hawn illi kellu kunsens nazzjonali daqs dak li ġara fis-7 Ġunju. Issa, li kien ġara kumenti ħarġu fil-waqt, mela għadna fi frar kellek is-sommossa nies bdew jċaqalqu biex jieħdu self-government, kellek ħaddiema li qed igergru ħabba l-pagi fil-tarsna, oħrajn minħabba sax laħqu mal-ħajja u inti għandek paga mhix tajba, ovvjament dik il-ħajja togħla ħassib iktar diffiċli milli jekk jiena qed ngħix. Kellek element ieħor li xpruna l-protesti kienu l-istudenti li jidher li fl-aħħar xhur tal-korsi speċjalment tal-liġi kienu bidlulhom il-mod kif jiġu eżaminati. U daw jipprotestaw u daħba minnhom ħarġu jipprotestaw raw il-ċikku Azzopardi li semmejna l-ewwel suttaħ bil-bajt kienu. Xogħod minnhom aktar tard kienu fil-klassi politika Maltija nies importanti bħal jidhru li jekk missiesbal il-Gross u Carmelo Mifsud Bonnici kif u oħrajn milli kienu ħaddu sehem anke fil-ħajja politika fil-futur. Meta kienu għadhom żgħażagħ u daw fil-fatt jidher ritratt wara suttaw protestaw għadbu l-bajt għamlu qisha piramida hekk għadu telgħu fuq xulxin biex speċi ħadu ritratt. Dan l-element ta' protesti mill-istudenti influenza ħafna, speċi Malti ma tantx kienu mdojn jipprotestaw. Kienet xi ħaġa kważi ġdida. Xi sentej qabel kien sar l-ewwel strike fit-Tarsa, ma kien l-ewwel gwardinija u kienu ħaddu riskju kbir. Issa, wara l-gwerra l-Imperu Ingliż kien għaddej minn kriżi kbira ekonomika u kif ħanidu naftit ieħor kienet jiffaċċja ħafna rivellijiet fl-Imperu. Allora dista kun dan xprunaħ minn banda kienet jispjega li l-għolli tal-ħajja speċjalment fejn jidħol il-qamħ u l-ħobs. Il-qamħ kienu jolew ukoll għax konna nġibu ħafna qamħ minn Russja u dak iż-żmien kien hemm ir-Rivoluzzjoni Russa u fil-fejlum hemm il-Guġli bħalissa ġi fl-Ukrajna naħat isfel ta' Russja u fil-Krimea kienet jġibu ħafna qamħ u ħabba li kienet għaddejja gwerra ċivili Russa il-qamħ ukoll waqaf hemmhekk. Jiġri kien hemm ħafna raġunijiet għalfejn kien hawn l-għolli tal-ħajja ħanajdu hekk. Issa, il-Gvern sejjem meta daw is-sitwazzjoni kollha sejjaħ għall-Assembleja Nazzjonali. Mexxija minn Sir Filippo Xiberras u nġabu rappreżentanti kollha tal-poplu. Ġifieri mhux biss il-klassijiet l-għolja, kellek in-nobli, ma anke kellek tal-gażini, tal-banet, soċjetajiet oħra, il-kleru u nġabu l-belt. U apparentement Enrico Mizzi fost l-oħrajn sejjaħ biex il-folol jidħlu ħalli jagħtu appoġġ mhux biex jidħlu jkissru biex nagħmlu ċara. Jagħtu appoġġ jagħmlu kuraġġ li rappreżentanti tal-poplu sabiex jimbuttaw ħalli konna l-ewwel gvern Malti mmexxi mill-Maltin għax sa dak iż-żmien ma kenniex gvern Malti mmexxi mill-Maltin. Minn għalija Maitland kien qal ma tistax tagħti kostituzzjoni l-vapur, Malta kienet meqjusa mill-Ingliżi bħala vapur, ġiet iżomma taħt Waqt li kienu hemm kien hemm min ipprovokhom, kien hemm min tal-bandiera Ingliża, speċjalment il-Malta Chronicle li kienet gazzetta anglofila filo Ingliża, il-Maltin irrabjaw attakkaw kissru l-istamperija, Għattaw il-bandiera, mbagħad attakkaw proprjetajiet tan-nies li huma kienu magħrufin pro Ingliżi u kellhom daħlin fin-negozju tal-qamħ, attakkaw kull fejn kienet jew bandiera Ingliża. U ovvjament is-soldati intervenew, jidher li l-pulizija jew tilfu l-kontroll jew ma xtaqux jwaqfu lill-Maltin, u allura naraw fl-ewwel ġurnata tas-7 Ġunju nqatlu 3 Maltin. Is-soldati intervenew, użaw il-bajonetti u nqatlu 3 Maltin. L-għada l-livelli jitkomplew fit-8 ta' Ġunju bħallum. Ġrid kompla sejjer fil-belt, feġew daħlu l-folol, darba iktar rabjati u miet Malti ieħor. Fl-istess waqt inqatel il-soldat Ingliż li kien probabbilment ingħata xaba tajba qabżu fuqu. Dak il-ħin ma' il-Monsignor D'Andrea waqafhom, prova jwaqqafhom u wkoll talab fuq dal-Ingliż, però nasab hemmhekk u miet dakinhar ukoll.
kellek ħafna ferruti kif semmejna nafu bitnej li mietu xi ġranet wara. Livellijiet anke wara 8 ta' Ġunju baqgħu għadin infirxu fil-Ħamrun u speċjalment f'Santa Vendra fejn kellek xi proprjetajiet li ġew attakkati ta' negozjanti. Imbagħad livellijiet waqfu. Fit-triqtu kien ġej Lord Plumer, il-gvernatur il-ġdid, malli niżel iddeċi l-ewwel ordna li jiġu arrestati u jintefgħu il-ħabs min kien mdaħħal fihom dal livelli, però mbagħad beda jaħdem sabiex ma terġax tirrepeti ruħha il-ħaġa billi l-Maltin jagħtihom dak li xtaqu speċjalment fejn jidħol il-gvern self-government. U f'Novembru kienet fatta li Maltin ħajkollhom gvern tagħhom u mbagħad kellek l-ewwel elezzjoni fl-1920 u l-ewwel gvern Malti. Ovvjament ma kienx gvern kif infhmu l-awtonomija tal-Maltin kienet limitata tant li l-Ingliżi meta jridu mbagħad fit-tletinijiet neħħewna l-gvern, imma għall-ewwel darba l-Maltin kellhom gvern tagħhom. Stabilizza. Ġifieri kellna l-bidu ta' gvern Malti. U allura din rivolta, rivoluzzjoni ħarekiet importanti għaliex ħolqod il-kunċett. Issa bar minn Malta influenza iva, għalkemm llum forsi indirettament. Illum il-ġurnata bil-medja nkunu nafu x'inhi, dak iż-żmien mill-gazzetti kienu jkunu jafu. Imma fl-istess waqt li f'Malta kellna l-aġitazzjoni tas-7 Ġunju li għadna bdiet f'Frar u kulminat f'Ġunju. Fl-Irlanda, fl-Eġittu u fl-Indja kellek rivelli kbar kontra l-Ingliżi. Fl-Irlanda kellek dik li żviluppat fil-gwerra tal-indipendenza tal-Irlanda li ntemmet fl-1922 nutaw. 21 ħadna l-autonomija, ħadna gvern tagħna, l-Irlanda ħadu l-indipendenza, l-Irish Free State, u barra l-Irlanda ta' fuq. Fl-Eġittu wkoll kellek rivoluzzjoni kontra l-Ingliżi fl-1919 li wkoll intemmet bil-Eġizzjani kollhom forma ta' gvern tagħhom għalkemm il-Maltin ħadu l-aħjar forma ta' gvern. Kellek rivellijiet f'territorji kien jimilhom xafna l-Ingliżi bħal Palestina, l-Iraq, imma kellek rivolta kbira ġewwa l-Indja li l-famuża rivolta f'mira-l-film ta' Gandhi jara xejn massakru ta' Amritsar, rivellijiet fejn hemm l-Afganistan u l-Pakistan. L-Imperu Ingliż kien xxukjat saħansitra Churchill qalem xi ħaġa xi moħbija kif kien segretarju tal-kolonji li nibda organizzaw kien ordna li f'ċertu postijiet bħall-Iraq pereżempju għall-ewwel darba jintuża l-ajruplani bil-gass jitfgħu il-gass fuq il-villaġġi li qed jirribellaw. Barra minn hekk ftit il-bot minn xtutna fl-Italja u l-Italjani ta' qed influenza ħafna nazzjonaliżmu Malti, kellek il-moviment irridentista, kellek kell-ewwel kellek il-Bienju Rosso, ġifieri s-sentej ta' aġitazzjoni mis-soċjalisti, mbagħad kellek kontrihom ħarġu ħafna ex-kombattenti mmexxier minn ex-soċjalista jismu Benito Mussolini, kellek ħafna ġlied fito, imma dik ta' ħaġa li forsi jista' jkun anqlet kienet li fil-Kroazja, llum il-Kroazja tiġi, kellek port jismu Fiume, llum jiġu Viġeċik, li dan Taljani pretendew li jkun parti mill-Italja x'il-maġġoranza kienu Taljani, l-Lega tan-Nazzjonijiet l-Alleati ta' wara l-ewwel gwardija tawh lil-Jugos dik li kienet il-Jugoslavja sta ġdid. Allura kien hemm grupp armat ta' Taljani mexxi minn poeta Gabriele D'Annunzio li mmarċjaw ħatfu dan il-port u ddikjaraw Repubblika. U kellek l-idea ta' evidentizmu, l-Italjani ta' u din jista' jkun l-influenza ukoll. Ġifieri kellek influenzi mix-xelluk, anki minn nies forsi speruhom mill-komuniżmu, mill-Bolġeviżmu, imma anke minn nazzjonaliżmu ġej mill-Italja. Ġifieri ħanedek il-borma taqgħet wasset tal-livellijiet. Jirriflettu llum nitkellmu mbagħad forsi iktar qudiem. Prosit. Għamilna ġustizzja diġà storikament għaliex li niffaċċjaw il-verità hija l-mod ta' kif nagħmlu ġustizzja mal-istorja u magħna nfusna. U dejjem inħobbu nsemmuha din is-sentenza, niffaċċjaw il-verità. U ma nistgħux ma niffaċċjawx il-verità, x'jekk ma niffaċċjawx il-verità, nkunu qegħdin nonqsu, jekk ma niffaċċjawx il-verità, nkunu qegħdin nisbaljaw mal-istorja, nkunu qegħdin nikbu għax mhux bil-forsi nkunu qegħdin ngħidu il-verità. U allura l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu hija li narfu s-sitt vittmi. Iva kien hemm xatt anke kitibli dwarhom u għalli naħseb anke l-monument għandu jikkoreġi u minflok l-4 min nies biss imma nsemmu s-6 li kien hemm. Ma tibda tara x-xebħ. Dakinhar 2019
7 u 8 ta' Ġunju u illum. L-istudenti ta' dak iż-żmien li ħarġu kif qed jgħid Karmenu għaliex kellhom anke l-eżamijiet tagħhom bdew isiru differenti u rridu jipprotestaw. Illum għandna l-istudenti li b'mod jew ieħor mhux tant qegħdin jipprotestaw, imma għandna l-istudenti li bil-kontra. Kien hemm min tkellem fuq kif fl-università għandna studenti li mhumiex jitkellmu biżżejjed, m'hemmx kritika ħirġa mill-università rigward x'inhu jiġri f'dan il-pajjiż. Imma rridu nistaqsu għaliex. U tajjeb li nagħmlu ġustizzja wkoll ma' ħafna studenti u jiena ngħid nuri solidarjetà ma' ħafna studenti li fl-Università ta' Malta llum minkejja li kellna ir-rewwixta tas-7 Ġunju nies li riedu l-libertà, illum għandek ukoll numru ta' lecturers li kważi b'totalitarizmu fil-mod ta' kif imexxu il-fakultajiet tagħhom jekk l-istudenti ma jaqblux magħhom għax dawn huma forsi lecturers woke jew liberali, l-istudent jispiċċa ibati. Allura ikellmuk studenti u jgħidulek aħna bil-kemm nistgħu nitkellmu. Ejja nibdew naraw x'inhu jiġri f'dan il-pajjiż. F'dan il-pajjiż Malta, f'dan il-pajjiż hekk ħieles li jidher minn barra ħaġa imma fiex inti tidħol fil-ġewwieni tiegħu tibda tara u tiffaċċja l-verità tibda tara u tmiss bidejk verità oħra. Ħasra li aħna l-università tagħna minflok ma hija università fejn jitrawwi mill-ħsieb, ħafna drabi anke ħsieb kritiku qed jiġi imrażżan. Kellek kif qed jgħid tajjeb Karmenu l-ħaddiema tat-tarzna. Forsi l-unika industrija organizzata li kellna f'Malta dak iż-żmien bil-ħaddiema li jidħlu għax-xogħol għax imbagħad fuq barra ta' Malta kellek il-bdiewa jew ħaddiema li jaħdmu wara rashom eċetera, imma hemm kellek il-bidu tal-industrializzazzjoni ta' dan il-pajjiż. U hemmhekk kellna wkoll il-bidu tat trade unizmu, kellek il-bidu anke tal-mixja tal-ħaddiema hekk organizzata. Illum għandna ħaddiema, il-middle class. Għandek il-ħaddiem, illum il-ħaddiem f'Malta, xi kultant nitkellmu jiena u Karmenu u oħrajn. Meta tgħid il-ħaddiem, fuq min qed titkellem sewwa? Il-kelma ħaddiem, gvern tal-ħaddiem, partit tal-ħaddiema, meta nitkellmu ħaddiema, fuq min qegħdin nitkellmu, però żgur. U meta titkellem fuq il-familja ġelli naħseb jien, meta titkellem fuq il-familja qed titkellem fuq il-ħaddiem. Meta titkellem fuq familja b'mod indirett, qed titkellem fuq il-futur ta' dan il-pajjiż. U jekk dak iż-żmien kien hemm il-ħaddiema li qegħdin jiġu medda, illum m'għandniex il-familja li qed tiġi medda. Jekk kellek il-ħaddiema qegħdin imissu l-faqar, illum jaħdem fejn jaħdem il-missier, taħdem fejn taħdem l-om, jekk hux ħaddiema tal-lejt jew ħaddiema tal-moħħ. M'għandniex ħaddiema, m'għandniex familji li għaddejjin minn żmien ta' diffikultà finanzjarja. Il-ħaddiema m'għandniex illum ħaddiema żgħażagħ li f'Malta għandna l-problema tar-rata bl-inqas rata ta' fertilità, għandna poplu li b'dal-waqt nistgħu nibdew ngħidu li jekk ħanibqgħu kif aħna a dying society, kważi soċjetà li qiegħda tmut ftit ftit, illa għaliex aħna bħala rata ta' twelid jekk se nibqgħu kważi b'tarbija waħda 1 point xi ħaġa. Nispiċċaw aħna da pitada ikonna problema, ikonna kriżi f'dan il-pajjiż. Dawn huma l-problemi. Dakinhar kellna problemi, illum għandna problemi. Illum għandek il-problema tal-middle class li tispiċċa trid tagħmel tajjeb għall-ispiża ta' tmexxija ta' dan il-pajjiż. Għat-tmexxija ta' min il-politika soċjali trid tgħin jew oħrajn li huma sejrin tajjeb. Imma l-middle class trid tispiċċa tħallas għal kulħadd. Għandek ukoll il-gvern Ingliż l-lum għandna xebħ miegħu, għandek dawk il-Maltin li kienu jżommu mal-gvern Ingliż, li kienu jgħixu minn fuq il-gvern Ingliż, ejja nuru li aħna għandna Maltin illum li kważi huma iktar pro l-influenzi barranin, il-valuri barranin. Jiena ftit ilu qed nara poster veru rigward konferenza
tal-films f'Malta ma' European values, our values. Le ta' European values mhumiex our values. Kien hemm żmien meta l-European values kienu our values, imma llum il-European values laqqas għadhom bil-fors il-valuri tal-Ewropa ta' dak li kienet l-Ewropa anke meta l-Unjoni Ewropea kienet qed tiġi ffurmata mill-fundaturi ewlenin tagħha. Jiġifieri llum għandek l-Unjoni Ewropea valuri li jiena ngħid ma naqbilx magħhom, il-valur tat-teddida għall-ħajja bl-eutanasja jew inkella bl-abbort. L-abbort illum għal uħut milli jitkellmu fl-Unjoni Ewropea, anke politiċi Maltin fl-Unjoni Ewropea, meta jitkellmu we stand by European values, ikunu qegħdin jgħidu li we stand by abortion, għax l-abbort saret dritt li tagħti l-Unjoni Ewropea u dritt li lna bħala poplu Malti li aħna nħadnu din it-tip ta' ideoloġija. L-ideoloġija tal-ġeneru, influenzata wkoll mill-Unjoni Ewropea jew minn dawk li din jinfluenzaw ukoll l-istess Unjoni Ewropea. Għandna l-Lisbon Agenda li Malta konna votajna favur tagħha u bdejna inkisru r-radiċi l-eruq anka ta' dik li hija familja llum. Bdejna ndaħlu anka s-sistema ta' dik li llum qed tiġi malma fl-edukazzjoni tagħna fl-ideoloġija tal-ġeneru. Imma fil-Lisbon Agenda għandek il-bażi, il-fundamentali ħanajdu hekk ta' dik li hija l-ideoloġija tal-ġeneru. Jiġifieri għandek liġijiet li huma kontra il-valur tal-ħajja. Aħna l-poplu Malti bħala nazzjon dejjem kellna il-valur tal-ħajja jiġi l-ewwel qabel kollox, u meta dħalna fl-Unjoni Ewropea, l-gvern li daħħalna fl-Unjoni Ewropea żamm id-dritt li ma jdaħħalx l-abbort, żamm id-dritt li jibqa' jsostni il-valur favur il-ħajja. Aħna dejjem konna poplu li nemmnu favur il-familja u dejjem konna poplu li nemmnu favur il-libertà. U llum għandna liġijiet li kważi qegħdin jiżviluppaw b'tali mod li jneħħulna l-libertà, jneħħulna l-libertà tal-espressjoni, tal-fidi jew inkella tal-ħsieb, tal-kelma. U da kollu anke b'liġijiet li ġew bħal huma tal-hate speech u liġijiet oħrajn li jistgħu jikomplu jiddaħħlu f'pajjiżna taħt l-umbrella tal-liġijiet favur l-ugwaljanza. Ġifieri aħna rridu noqogħdu attenti. Ġifieri għandna Maltin li qegħdin jippruvaw iħawru l-borma tal-valuri Maltin minn kif kienu, kif inhuma, għal kif jixtiequhom. Rridu nżommu l-breaks u jekk aħna rridu nabqgħu ngħidu li aħna Maltin huma l-valuri li għamlulna Maltin kif intqal anke meta kellna programmi ilu, anke meta kien Jake, imma s-sentenza kienet sabiħa meta aħna nieħdu ħsieb li niddefendu l-valuri, qegħdin nieħdu ħsieb li niddefendu l-identità tagħna. Meta nitilfu l-valuri qegħdin nitilfu l-identità tagħna. Ġifieri dan huwa realtà jekk irridu niffaċċjaw il-verità, irridu niffaċċjaw il-verità b'mod sħiħ. Kellek ukoll is-sitwazzjoni tal-negozjanti li kienu qegħdin ħanajdu hekk dak iż-żmien fl-1919 iżommu prezzijiet għoljien. Illum għandna wkoll l-għolli tal-ħajja. Għandna l-għolli tal-ħajja li qed tiġi imposta minn diversi fatturi, speċjalment fil-prodotti tal-ikel, imma wkoll hija realtà. Aħna l-prezzijiet li qegħdin niffaċċjaw huma realistiċi jew inkella llum itqgħu min qed jieħu l-okkażjoni li jgħollihom u mhux bil-fors din hija riżultat tal-ġustizzja soċjali. Mhux bil-fors dak il-prezz huwa l-prezz ġust li aħna bħala familji rridu nkunu qegħdin inħallsu għalih. U dan huwa l-iskop għalfejn organizzajna l-Moviment Solidarjetà. Biex meta min hu organizzat biex ikisser, jaħbi, jaqret il-valuri, ikun hawn min jitkellem fuqhom. U hekk qegħdin nagħmlu anke permezz ta' dawn il-programmi. Qegħdin naraw xebħ mela, jiġifieri bdejna mill-fatt. Komplejna mill-element storiku li kellemna dwaru Karmin u sa qed nuri xebħ relevanza bejn iċ-ċirkustanzi tal-1919 u ċ-ċirkustanzi llum 2023. Karm. Għandna ħafna llum il-ġurnata l-poplu tjaffaxxa.
kwistjoni eżistenzjali, fis-sens li għax jeżistew le, u dina ħarġet ħafna dal-aħħar ġranet u ħafna anke l-aħħar minn xi ġimgħatejn li tal-għaw donnu jekk ċertu fekkonti jgħidhom kienu jgħiduk minn kull tip ta' titlu estremist, u hekk illum anki ċertu politiċi u ċertu nies kummentaturi li sefta t-teżmin ilu xaħat kif isemmi ċertu issues kienu jgħidu dan estremist, hard right. Illum il-ġurnata tgħidu huma ġifieri. Għandna il-problema ta' ekonomija, ikbar problema, ekonomija li qed toħnoq il-poplu, ekonomija li hija bbażata fuq cheap labor, fuq importazzjoni ta' cheap labor. Inti semmejt il-klassi tal-ħaddiem Edwin, illum il-ġurnata il-klassi tal-ħaddiem miżerabbli ħafna drabi mhix Malti, ma tiġi importata minn barra u qed toħloq ukoll sitwazzjoni ħażina għalihom u sitwazzjoni ħażina għan-nies tal-post għaliex binni eżaġerat biex jakkomoda strain fuq ir-riżorsi, pereżempju toroq jinqalgħu l-ħin kollu f'traffiku, imma anke nafu li dawn ma jitħallsux daqshekk sew, jiġifieri f'pajjiżna llum il-ġurnata għandna problema kbira bil-paga minima. Ila ma tola żmien. Bil-pagi ilhom ma jolew, meta taqabbilhom ma' livell Ewropew. Mela jridu standards Ewropej f'kollox. Ma l-pagi ma jriduhomx. Ġifieri qabel ma jridu nitkellmu fuq European values, aħjar naraw European wages pereżempju. Hekk ma nsemmuhomx imma, ġifieri għandna din il-problema enormi ta' overpopulation, ta' indotta artifiċjali minn klassi tal-ħaddiema li hija sfruttata ħafna, sfruttabbli ħafna, u għandek popolazzjoni tħoss il-pis tagħha l-ħaġa. Allura il-Maltin qed iħossuhom f'daqqa waħda ffullati ġo pajjiżhom. Rajna il-rata ta' twelid naqset kif semmejt inti Edwin, il-gvern mhux qed jagħti każ kif ħarġa ikabbar għaliex dal-mudell ekonomiku ma tixlok għal rati ta' twelid għalin għaliex li għandu bżonn huma cheap labor importati. Ġifieri għandna daw il-problemi eżistenzjali kbar, problemi ta' ideoloġiji li jaffettwaw ħażin l-andament ta' kulħadd, il-familja speċjalment. Problemi kbar fuq il-proprjetà, llum il-ġurnata jekk qabel l-ikbar attak fuq il-proprjetà kien jiġi minn elementi marxisti, llum il-ġurnata din l-ekonomija pjuttost mega kapitalista li tħossha komda ħafna ma' daw l-ex partiti soċjalisti. Mux sarqot niddefendi l-PN ta' ġifieri, ma għalxi raġun dak li qabel kienu soċjalisti llum saru komdi ħafna ma' daw il-super kapitalisti. Għaliex it-tnejn huma ma' teddida l-proprjetà privata ta' minnu żgħir ħa ngħidu hekk. Mhux ovvjaw hekk inti kemm ħaddum tkun iffullat ikollok biħlija il-proprjetà għandek plasek il-proprjetà ftit li jistgħu jaffordjaw li jxu djar ġodda li jkollhom proprjetà ġdida. Ġifieri l-idea u anke l-kiri wkoll sar diffiċli ħafna, ġifieri qed naraw di sitwazzjoni li twassal imbagħad biex tgħid wasalna s-6 Ġunju ieħor jiena fimni kontra l-vjolenza. Jiena ngħid li diffiċli għaliex anke kien tistess ktib ta' Edwin l-bieraħ hekk minn Sersbal fuq il-blog ta' Simon Merċija. Il-demografija ġifieri il-popolazzjoni edha baxxa ma qed naraw nies li huma jipprotestaw b'mod lokali. Xi ħadd ma nafx hekk għandix kif semmejna biex donnhom iż-żgħar inti stess semmejt iż-żgħażagħ donnhom mhux qed juru interess. Issa jonqsu għadu Peter. Apparti li ħajonqsu. Imma fil-verità meta kien hemm milux protesta fuq il-kwistjoni tal-ambjent l-strain fuq l-ambjent hija l-ekonomija, sa the elephant in the room u ma rridux nidru ngħidu kontra l-element l-importazzjoni ta' cheap labor minn pajjiżi terzi, ma rridux nidru korroħ, imma fil-verità għalfejn jiżdied il-bini. Għalfejn tinqeret l-ambjent. Mhux biex jakkomoda l-element ġej minn barra x'hekk il-poplu Malti baqa' fejn hu. Huwa qed jonqos il-poplu Malti ma jkunx bżonn iktar bini. Ġi il-loġika hija hemm għalhekk imbagħad waslu għall-konklużjoni. Illum f'daqqa waħda f'ġimgħa tgħid li ta' saret komda li tgħid isma' ma dil-emigrativi waqfuha ta' dil-mewġa ta' importazzjoni għax Għastant għadek tisma' b'refuġjati jiġu bid-dajes, illum hija l-importazzjoni ta' cheap labor li qiegħda toħnoq ħanajdu hekk. U li huma stess qed igergru għax apparentament ħafna minnhom wara jagħmlu ċertu żmien jitilqu f'pajjiżhom u jibdew qed igergru ħafna fuq il-mod kif ġifieri
Għanna brimba li għedha toħnoqna. Jidher l-protesta li kien mhux kien żgħażagħ, ġi naħseb li differenza bejn 7 Ġunju u tal-1919 u 7 Ġunju tal-2023 hija nuqqas ta' motivazzjoni, nuqqas ta' mexxejja motivati u nuqqas ta' sentiment li nixtiequ l-affarijiet li dak iż-żmien kellhom it-tama x'kifet barra Malta kellek impulsi li qed iwasslu għall-bidla. Illum il-ġurnata n-nies jisom qed jgħidu isma' nagħmel x'nagħmel għal xejn. Inutli nipprotesta. Però jiena ninkoraġġixxi ħafna elementi, pereżempju naf in-nies tal-gruppi bħal Residenti Beltin, assoċjazzjoni taż-żurrieq li dawn iż-żwieq illi ma jqogħdux jistennew il-politiku tradizzjonali li ħafna drabi imur biex jagħmel show jġib erba' voti, imma jorganizzaw ruhom u jirreżistu huma. Eventwalment, jekk il-bażi tibda tiċċaqlaq, is-sistema tibda tikwela. Palma fis-7 Ġunju l-Imperu Ingliż li kien l-iktar imperu kbir, the empire upon which the sun never set, kellu jasal kompromess u l-Maltin ħadu l-ewwel gvern tagħhom, hekk ukoll jekk bil-mod il-bażi tibda tiċċaqlaq dan il-mostru megalomaniku għax nafx naqbad ngħidu ta' taħlita ta' negozji, nista' flus kbar politiċi li jqogħdulhom u nies oħrajn jibdew jiċċaqalqu wkoll, jiġifieri. Ġelek m'għandhomx għalfejn ta' qalbhom issa tibda bi ftit imma eventwalment ir-reżistenza kontra l-affarijiet tibda tikber. Kan f'dawn l-aħħar ġranet smajna kelliema mill-establishment politiku u allura qed nitkellem minn politiċi tal-Partit Laburista, tal-Partit Nazzjonalista u anke minn dawk li jużaw l-istampa ta' dawk l-ekkim sejħa ġurnali indipendenti, Maltin speċjalment dawk li anke bil-lingwa Ingliża. U smajna rigward kemm aħna neħtieġu bħala poplu modell ekonomiku differenti. Pero fil-waqt li nippruvaw nittantaw lilna nfusna naħsbu fil-modell ekonomiku li nixtiequ li jkun differenti u ġdid, fl-istess ħin donna maħniex kapaċi naqalgħu saqajna mill-modell ekonomiku li bdejna daw l-aħħar 10 snin. Modell ekonomiku bbażat fuq il-konsum lokali, modell ekonomiku bbażat fuq kemm kapaċi nibnu għax in-nefqa tal-konsum lokali hija riżultat ta' kemm ħanħadmu anka il-Maltin u l-barranin li ġibna jaħdmu f'Malta fil-industrija tal-bini, għax l-industrija tal-bini meta taħdemi aħna nafuha bħala pajjiż li jaħdem kulħadd magħha, u allura aħna konna bdejna naraw il-Planning Authority tagħmel qabża f'dak li huma numri ta' permessi li bdew ħirġin. Hekk kif kien tala Gvern tal-Labor ħanajdu hekk kontrast mal Gvern Nazzjonalista ta' qabel, in-numri tal-permessi li bdew ħirġin beda javvanza. Bidlit fil-liġijiet anke li jiżdied is-solar f'dan il-pajjiż ma dak li diġà kien mibni. U l-libertà ħanajdu hekk ekonomika fil-bini fil-kostruzzjoni waslet biex illum Malta dik li hi. Riżultat hekk kien hemm nitkellem u semma the uglification of Malta. Aħna kerraħna lil dan il-pajjiż. Ma dan il-modell ekonomiku li qegħdin nittantaw lilna nfusna li ngħidu li rridu nbidlu, però fl-istess ħin ma rridux għadna maħniex b'saħħitna biżżejjed. Jiena nikteb ħafna fuq qegħdin u nitkellem u għalhekk qegħdin nitkellmu għaw jiena u Karmenu u oħrajn li għadna maħniex narfu xi problema tħallna fija meta aħna qegħdin inwarbu ċertu valuri li r-riżultat tagħhom dawn il-valuri, r-riżultat tal-erda tagħhom illum nafu x'għandna f'dan il-modell ekonomiku. Il-erda tal-ġustizzja, il-erda tal-valur tal-ambjent, il-erda tal-valur ta' trasparenza, il-erda tal-valur tal-accountability, tal-kontabilità, il-erda tal-valur tal-onestà. X'għandna llum? Bena l-isptarijiet l-barrani u għandna telf ta' 400 miljon li għadna rridu naraw minn fejn nistgħu nġibuhom lura. Illum, skużawni, il-prezz tal-korruzzjoni, il-prezz tal-ħażin li aħna wettaqna ma' xulxin, huwa nistgħu nikkwantifikaw huwa l-prezz tal-erda ta' ċertu valuri.
illa għaliex li kieku min kien imexxil dan il-pajjiż żamm ir-riga u d-direzzjoni tal-valur tal-onestà, tal-kontabilità, tal-ġustizzja, tal-responsabilità, tal-ġid komuni, tad-dinjità tal-bniedem kieku m'għandniex. Dak li għandna llum stejjer ta' korruzzjoni waħda wara l-oħra, il-poplu għandu news fatigue, corruption fatigue, xaba jisma'. U waħda mill-ikbar problemi li għan issa hija l-aljenazzjoni. U għaddabna fil-poplu tagħna f'aljenazzjoni. Għax ma donnu tilef it-tama li kapaċi jirbaħ lura dak li tilef. U meta inti tibda titlef il-valuri, titlef l-identità tiegħek. Imma għadna ma nistgħux nifhmu bħala poplu li meta nitilfu l-valuri nitilfu l-identità. U meta nitilfu l-identità, meta l-partiti politiċi, il-Partit Nazzjonalista, skużawni, il-Partit Laburista, tilfu, skużawni, warbu l-valuri li kienu ġew imwaqfa biex jippromovu, jixprunaw u daħlu fi problema fi kriżi ta' identità. Meta daħlu fi kriżi ta' identità ma tafx min huma, effettivament semmija l-kelma Karmenu semmejnija kemm il-darba hawnhekk, daħlu fi kriżi ta' eżistenzjaliżmu. Int li qed teżisti ma tafx għalfejn qed teżisti. Inti kważi għandek kriżi li ma tafx jekk inti issa tibqa' teżisti. Din hija problema kbira, ta'. Imma fl-aljenazzjoni li għan issa ġejjin il-festi nixorbu nieklu, ġej is-sajf, ninsew il-verità, maħniex kapaċi niffaċċjaw il-verità. Qisu xi ħadd iħossu ma jiflaħx u ma jridx imur għand it-tabib biex jgħidlu x'għandu ħażin u jagħmillu dijanjosi. U fiex inti tisma' xi ħadd biex jgħidlek ismu qgħod attenti kol xekk jew għamel iktar eżerċizzju, ma tiġ tismax ma tiġ li tagħmel dak li qed jgħidlek rigward id-dijanjosi tiegħek. Ma dawn huma il-problemi li dieħlejn fihom bħala poplu. U allura nibdew naraw aħna bħala poplu li bil-mod il-mod nibdew ninġarraw ħanajdu hekk mal-influenzi barranin li mhux bil-fors li jenna bħala poplu Malti ħalluna nibqgħu ngħixu f'dik it-tranquillità li konna qegħdin ngħixu fija. U nagħlaq b'dan il-ħsieb. Qegħdin inkomplu nibnu għax fil-waqt li ngħidu rridu modell ġdejt, għadna rridu nibqgħu maqbudin mal-modell antik li għandna preżenti. Inġibu iktar barranin jaħdmu, qed ikollna inqas tfal, ħafna żgħażagħ iridu jsifru ma jibqgħux jaħdmu Malta, ġifieri l-istudenti Maltin minn flus il-poplu qegħdin inħarġuhom biex imorru jaħdmu f'pajjiżi oħrajn, Ewropej imma mhux Malta. Ħanitilfuhom. Mhux se jkollna żgħażagħ, u li għandna se nitilfuhom ukoll. Ara f'xliema kriżi il-politika Maltija dal-mudell ekonomiku wasalna fih. U sa frattant kulħadd jipprova jitfalilu nnifsu qisu s-serb jew l-ostrich li ddaħħal rasa fir-rabel u ma tiġ tara u ma tiġ tisma' x'inhu għaddej madwarha. U dan li qegħdin nippruvaw nitkellmu magħkom ejjew niffaċċjaw din il-verità. Naslu għal punt tal-eluq ta' din id-diskussjoni, Karm l-aħħar. Tajjeb, jiena segwejt id-diskussjoni. L-ħaġa l-Ministru tal-Ekonomija u xklajd mhux ismu. Karwana. Minn żmien għal żmien jagħmel diskorsi li huma inkwetanti, kultant huma doom and gloom, imma ma naħsibx għaliex ħaġa hu kien li wieħed mill-awturi ta' din l-ekonomija. Ġifieri hu kien li kellu sehem fl-importazzjoni tal-klassi ta' ħaddiema barranin li hija sfruttabbli ħafna. Kienu wkoll insejsa fuq iċ-cheap labor. Eżattu. Kienu li inkoraġġi emmen f'din l-ekonomija ta' tkabbi, però se jgħid isma' dal-mudell ekonomiku qed irid jinbidel għaliex u tisemmi ngħid ġaw 800,000 imma ma nafx ħanajtek. Jiena ngħid mhux iridu nbidlu l-mudell ekonomiku, il-mudell ekonomiku jkollu jinbidel għax jikollha. Għażda isek għandek bużieqa tonfoħ, tiġi mument jekk inti mhux saċċekkina l-bużieqa tisplodi. U naħseb dak li qed jiġri u naħseb il-Ministru tal-Ekonomija tikollu jammetti hu stess
u forsi l-oħrajn meruħ u frat kien hemm Silvio x'kembi Ministru ieħor li jisu għal ma nibżon nbidlu l-modell ekonomiku nirranġa imma fl-għamil ħajkonna faċaw di realtà. Ma nafx il-nazzjonalisti x'pożizzjoni ħadu fuq għadin ma nafx. Ma ir-realtà li l-modell ekonomiku mhux ħajkonna nbidluh, ħajkollu jinbidel għax ħajkwella. U hemmhekk ikonna frankwit. Ġifieri mhux ħaġa sabiħa, mhux se tkun ħaġa sabiħa, meta l-infrastruttura kollha li qegħdin nibnu mhux nitkellem biss fuq bini, ma nitkellem fuq kollox, fuq dak kollu li jagħmel Malta ta' żmien Muscat il-qudiem ta' Malta tal-aqwa żmien, meta tiġġarraf dina u nafu tiġġarraf ġa għandek djun u dan kollu, ħajkun xi ħaġa mhux sabiħa, ħambatu. U hawnhekk għalhekk iridu jkun importanti li n-nies jibdew jaħsbu li isma' jista' jiġi żmien ta' tbatija u nibdew naħsbu naqra aħna stess kif ħanbidlu l-affarijiet. Għax il-politika qiegħda hemm, imma l-poplu issa jrid jibda imur li qoltrem il-politiku u jibda jaħsebu, jirranġaw, jorganizzaw, jagħmel pressjoni. Naslu għal konklużjoni ta' dan il-laqgħa ta' dialogu, dan il-programm flimkien u din hija r-realtà. Ir-realtà tad-diffikultajiet li jgħixu l-Maltin fl-1919 illum qegħdin nerġgħu ngħixuhom fl-2023. Żmien diffiċli ekonomikament kien dak iż-żmien u żmien diffiċli ekonomikament huwa llum. Jista' jkun hawn min jibda jgħid Edwin inti toqgħodx titkellem fuq dawn l-affarijiet faċli. Illum għandna sistema f'Malta. Dakinhar fl-1919 kien il-barrani li jipprova jagħlaq ħalq il-Malti. Illum għandna Maltin li jippruvaw jikkanċellaw lil Maltin milli jibqgħu jeżistu, milli jibqgħu jidhru, milli jibqgħu jitkellmu. Jekk dawn il-Maltin bħal maħna aħna nippruvaw nitkellmu l-verità magħkom. Mintom sa tarawna fuq programm tax-xandir tal-Istat ngħidu dan id-diskors grazzi għal dan is-sit Mario Rita li jidderjiġu dan il-PM News. Grazzi għal Sami Merċieqa li jippubblika l-artikli tiegħi. Imma l-bqija tneħħi dawn li qed insemmijien m'għandniex il-libertà tal-espressjoni. Rajnieh fl-1919 kellek l-imperu bħalma qed jagħmel f'diversi sitwazzjonijiet oħra fejn kien hemm l-imperu Ingliż ma jipprova jrażżan milli jkollok il-Maltin jieħdu dak li kien tagħhom. Għalkemm imbagħad grazzi għal dawk l-irvellijiet ħanajdu hekk fl-aħħar bdew jieħdu l-gvern tagħhom b'ċertu limitazzjoni kif qal Karmien. Imma llum għandna sitwazzjoni ekonomika li l-gvern qed jippreparanna għalija kemm xejn b'mod sottili, kemm xejn b'sinjali li ma jidhrux, imma jekk intom tieħdu x'qal il-Ministru responsabbli mit-trasport li jridu jaraw il-policy rigward it-trasport b'xejn jekk hux qiegħda tħalli l-frott mixtieq, issa se nibdew naraw il-gvern jibda jdur għal saqajh ifisser li llum il-problema tad-dejn hija problema ta' veru. U allura żieda ta' taxxi qed jgħid li ma jridx il-gvern, imma xorta qed jgħid li jrid jara kif sa jżid l-introjtu tiegħu. U allura jekk biex iżid l-introjtu ma jistax iwaqqaf il-bini għax huwa mill-industrija tal-bini u l-beħ tal-bini u l-kiri tal-bini li għandu wkoll l-introjtu. Fl-istess ħin għada jew petada ma nistgħux aħna nibqgħu nibnu meta ir-razza Malti għal poplu Malti bħalma ġara fil-belt Valletta fejn il-residenti Beltin ma jistgħux jgħidu lil Beltija tagħhom jew aħna ma nistgħux ngħidu lil Beltija tar-residenti Beltin. Għaliex illum l-interessi tal-flus ħadu over u l-iktar nies li qed issir inġustizzja magħhom huma r-residenti Beltin. Għaliex illum ir-residenti Beltin qegħdin jispiċċaw isofru il-ħinijiet twal tal-liberaliżmu ħanajdu hekk kummerċjali li tajna għaliex qegħdin naraw kif nisfruttaw din l-ekonomija tal-konsumerizmu. Ma bħalma qed jiġri fil-belt fejn il-belt m'għadix tal-Beltin, qegħdin naraw li qed jiġri Malta. Malta missa tibqa' tal-Maltin. U dan il-modell ekonomiku l-hemm sa jwassal. Imma rridu noqogħdu attenti li fl-istess ħin xejn ma qed isir
biex ikun hawn inqas bini, aħna tagħna l-mudell tal-kwantità u mhux tal-kwalità, għadna rridu nibnu iktar lokandi, imma maħniex nispeċjalizzaw fuq il-kwalità. Xi darba jew kultant ftit xi ħadd jibda jgħid irridu iktar turiżmu ta' kwalità. Imma għadna qegħdin nibnu lokandi għal tal-kwantità. Għadna rridu l-kwantità. Imbagħad il-kwantità jfisser biżijiet fuq l-infrastruttura. Toroq li jekk ħankomplu nżidu n-nies li jgħixu jew jaħdmu f'Malta, li kultant jista' jkun tajjeb, imma mbagħad m'għandekx fejn tpoġġihom fit-toroq tagħna jew fl-isptarijiet tagħna, u nibdew naraw il-poplu Malti bagħti issa mhux mill-ħaddiema li ġew grazzi għax dħalna fl-Unjoni Ewropea u setgħu imħabba l-free movement jiġu jaħdmu Malta, ma d-darb inti għandek ħaddiema li qed jinġiebu jaħdmu f'Malta bit-cheap labor, b'paga rħisa, li mbagħad żammejna l-poplu Malti jaħdem bil-paga rħisa, li qegħdin ninnotaw kemm hemm relevanza bejn x'ġara fl-1919 u x'qed jiġri f'dan il-poplu. Illum l-unika differenza hija waħda. Li dakinhar kellna poplu Malti li kien kuraġġuż li quddiem il-barrani qam, tkellem, għajat għal dak li huwa tiegħu. Illum għandna poplu Malti li xi kultant qiegħed jibża, jitkellem jew inkella jippreferi jgħix fl-aljenazzjoni. L-aljenazzjoni u l-egoizmu huma l-ikbar problemi li għandna. Aħna, Moviment Solidarjetà, Ħajja, Familja Libertà, nibqgħu nitkellmu, nibqgħu nuru li meta ikonna teddida fuq il-valuri tagħna, finalment se jkollna teddida fuq l-identità tagħna. Teddida fuq l-identità tagħna bħala poplu. Ifisser li jkollna kriżi li mbagħad jissarraf mhux biss f'dik li hija kriżi eżistenzjalista tagħna nfisha imma anke fil-modell ekonomiku tagħna. Għax jekk irridu suċċess fil-modell ekonomiku, jekk irridu riġenerazzjoni ekonomika, ma l-ewwel irridu wkoll riġenerazzjoni morali. Ila li aħna morna lura f'dik li hija ħanajdu hekk issa l-iskop tal-ekonomija tagħna, ila li xmorna lura wkoll f'dik li hija moralità tagħna, f'dak li huwa sens ta' tajjeb u ħażin. Neħħejna s-sens ta' tajjeb u ħażin biex naċċettaw kollox u wara llum aħna fejn aħna. Minn barra jidher li kollox huwa tajjeb fiex intfittex ġewwa għandna l-problemi ta' veru. Sinjuri ħbib tiegħi, niltaqgħu magħkom il-ġimgħa d-dieħla għal oħra ta' dialogu f'suġġett ieħor interessanti. Inkomplu nitkellmu, inkomplu naħsbu, u mbagħad wieħed jara x'nistgħu nagħmlu wkoll. Grazzi, il-lejl it-tajjeb.